Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ltaqet mal-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija u mal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem f'dar l-Ewropa fil-Belt Valletta bl-isfidi li taħabtu wiċċhom magħhom in-negozji fost l-oħrajn minħabba diffikultajiet biex jiġu importati l-prodotti, żieda fil-prezzijiet tal-importazzjoni u nuqqas ta' materja prima ikunu fuq net tal-aġenda tad-diskussjoni. Rappreżentanti tal-industrija f'Malta semmew li huma mħassba l-aktar bħalissa dwar it-trasportazzjoni tal-prodotti, in-nuqqas ta' ħaddiema u żieda fil-prezzijiet tal-fuel li huma riżultat tal-pandemija u tal-gwerra li għaddejja fl-Ukrajna. Negozjanti ewlenin appellaw il-President tal-Parlament Ewropew biex ikun hemm soluzzjonijiet innovattivi sabiex il-Gżejjer Ewropej ikunu aktar kompetittivi u sostenibbli. Dwar dan il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola irreferi tal-azzjoni li ħal-Parlament Ewropew fl-aħħar sezzjoni plenarja fejn appella lill-Kummissjoni Ewropea biex toħloq patt tal-Gżejjer, strateġija speċifika li tiffoka fuq gżejjer bħala stati u reġjuni u li tikkunsidra l-isfidi partikolari li ħabtu wiċċhom magħhom. Sidet tgħid li l-aċċess għal fondi tal-Unjoni Ewropea maħsuba l-gżejjer kemm dawk li huma stati u anke reġjuni għandu jkun aktar faċli u maġġel. Il-President Metsola referit ukoll għad diskussjoni li kellha mal-mexxej Ewropej waqt l-aħħar Kunsill Ewropew li sar fi Brussell fl-aħħar jiem u wissiet li jekk xi ħadd jaħseb li sidiet fil-prezzijiet u l-inflazzjoni huma fenomenu li se jgħaddi malajr jew nassumu li s-sitwazzjoni mhux se tigrava nkunu qed nagħmlu żball. Hija qalet l-Ewropa jeħtieġ taġixxi b'mod sod ċar u maqut li juri li kulħadd qed jaffaċċja din is-sitwazzjoni flimkien. Il-President Roberta Metsola insistiet li m'hemmx soluzzjoni komuni għall-impatt ekonomiku u soċjali li tinħabtu wiċċna miegħu u li xejn m'għandu jiġi esklus minn fuq il-mejda tad-diskussjoni. Il-President Metsola saħqet li l-isfidi li għaddejjin minnhom bħalissa jinħassu minn kull faxxa tas-soċjetà, speċjalment mill-konsumaturi, u l-Unjoni Ewropea jeħtieġ tkun sensittiva lejn ħtiġijiet ta' min ħaddem, tal-ħaddiema, ta' negozji żgħar u medji u kif ukoll tal-konsumaturi.